Skont il-frażi ċelebri tal-Prim Ministru Ingliż Harold Wilson lura fis-snin 60 ġimgħa iż-żmien twil fil-politika, mela xi ngħidu għal sena sieħa. Bħal dan iż-żmien sena Joseph Muscat kien għadu Prim Ministru ta' Malta minkejja li l-allegazzjonijiet u l-provi li ħarġu mill-Panama Papers kienu kixfu l-korruzzjoni tal-eqreb nies tiegħu. Muscat kien għadu fil-quċċata jiċċelebra eluq sninu festin fil-Girgenti mal-aktar nies qrib tiegħu. Iżda minn dak iż-żmien l-hawn ħafna affarijiet inbidlu. L-ewwel nett sar magħruf li Jorgen Fenech li hu suspettat bħala kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia kien preżenti f'dak il-festin. Sar magħruf ukoll li Muscat xorta waħda kien sieder lil Fenech għal dak il-festin minkejja li kien jaf li Fenech kien qed jiġi investigat mill-pulizija dwar l-involviment tiegħu fl-assassinju. F'dak ir-riċeviment tal-eluq sninu, Jorgen Fenech kien tal il-Muscat 3 tiflix kemm Petrus, imbit fin stmat li jiswa l-eluf ta' euro. Muscat kien iġġustifika l-istedina ta' Fenech li hu kien ingħata parir mis-servizz ta' sigurtà biex jagħmel hekk ħalli ma jqumu suspetti minn Fenech li qed jiġi investigat. Li jfisser li r-rabta u l-qrubija bejn Muscat u Fenech kienet in-normalità ta' bejnietom u d-distanza kienet qajjem suspetti. Mill-arrest ta' Jorgen Fenech fl-20 ta' Novembru, il-pożizzjoni ta' Muscat komplet tiżżerżaq l-isfel sakemm is-sena temma b'ton ferm differenti minn dik li bdija kif fl-ewwel ta' Diċembru ħabbar li riżenja.